Ajt li l-imdiska ta' Taylor ju taj liċ għettisma biċ tkampa ma' l-wagġa li tajtek Ajt li jek aċċadda l-ħsib li jada pitada mux ħassib aħjar minni fħajtek Ajt liċ kelli namel aktar mil-ħafna li għamilta li kull darba li rajtek Għatlek mandi bżon nil-ħattu ħatta li xorta biku min ajrek Uħuda kif trida maħan ajlek xuddin fil-Serbija Yeah L-ewwel ġimgħa bil-kemm kilt kpejt lajtu mort anti terapista Mattini u t-tielet kont konni frustrazzjoni waqt li nifli klima Il-klima differenti marraba ġimgħa għattejja s-solitudni ġejja Imma qashekk ma stajt inneħħi lejja u bdejt ninnota lejra Fil-ħames u s-sitt ħsibt li sibt il-paċi ma ma s-sabandunaj kemm jien fraġli Niltaqgħu nitkellmu u naħxu li noqgħod niffantażizza frasi U mbagħad ngħid bixxix biex iċ-ċiklu jerġa' jibda biex niskopri li wara dal-ħin kollu għadek tweġġa biex tajli li tisħet il-moment li tkellimna wara dak kollu li għamilna u s-sentimenti li ħassejna mhux nara ta' meta fejqan ġejja mitmin ġimgħa imma kont naf li ħajjiġri hekk jekk qatt jiġi l-punt li ma tkunx trid tibqa' għax kont iħobbok u nibqa' rid tiddeb u tajtek il-fidda kull ma kelli nagħmel inkun hemm u nisma' imma ħaqqi